63 rekluta bdew it-taħriġ militari fil-Forzi Armati ta' Malta biex isegwu karriera militari. Taħriġ kemm akademiku u fiżiku li se jdu maddej għal madwar 20 ġimgħa. Matul dawn il-ġimgħat huma se jiksbu l-esperjenza meħtieġa sabiex iservu b'lealtà lejn ir-Repubblika ta' Malta f'din il-forzi tal-ordni. Fil-beriks tas-soldati f'Ħalluqa segwina parti mit-taħriġ tagħhom fejn ir-rekluti fost oħrajn bdew jitħarġu għad-drill ċerimonjali. Fil-karriera tagħhom fl-armata, s-soldati mhux l-ewwel darba li jissejħu biex jipparteċipaw f'xi parata li ssir f'xi festa nazzjonali jew waqt żjara statali f'pajjiżna. It-tieni logutenent Wayne Tonna, illi huwa nkarigat mit-taħriġ tar-rekluti, spjega kif il-kors militari issa beda jiġi akkreditat mill-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla fil-livell 3. Hemm il-taħriġ fl-armi, taħriġ fl-infanterija, il-drillu ċerimonjal li qed naraw hawnhekk warajna, il-metodi kif jaqraw mappa u kif jużaw ir-radju u kif ukoll kull rekluta ħajjingħata kors ta' first aid. Il-qoffol ta' taħriġ jintlaħaq meta r-rekluti jintbagħtu jgħixu taħt saqaf wieħed għal ġimagħtejn. Il-livinna du jsiru kif matul daw il-ġimagħtejn ir-rekluti jkunu qed jibqgħu jingħataw il-taħriġ militari, forsi biftit aktar enfasi u stress biex aħna dejjem nippreparawhom għal karriera militari li huma ħajsegwu. Fil-waqt il-livin ukoll isir exercise ta' 24 siegħa. Li ma exercise jippreparhom f'affarijiet ta' infanterija, ġifieri jippreparhom fuq kif jieħdu ħsieb tagħhom infushom fuq barra u kif eventwalment jibdew jagħmlu x-xogħol ta' soldat, jiġifieri jagħmlu attakki fuq barra fej f'postijiet li huma ma jkunux imdorrijin fihom. Dan kollu se jwassal ir-rekluti biex isiru gunners u jitqasmu sabiex jibdew jaħdmu fis-sezzjonijiet jew tal-ajru jew marittimu jew fuq l-art. Madwar 1700 soldati ffurmaw il-Forzi Armati ta' Malta. Bil-Forzi Armati ta' Malta reġgħet fetħet l-applikazzjonijiet għal dawk interessati fl-armata u li jsegwu karriera militari. Daw kollha li jixtiequ jaħdmu fis-sezzjonijiet kollha tal-Forzi Armati ta' Malta jew inkellu ma' kwalifikati f'xi sena bħala mekkanik jew mastrudaxxa jew huma mużiċisti u jixtiequ karriera fil-banda tal-Forzi Armati ta' Malta huma mħeġġa li japplikaw f'din is-sejħa. Is-sejħa hija miftuħa wkoll għal fizzjali kadetti. It-tieni logutenent Wayne Tonna ħeġġeġ lil daw kollha interessati biex japplikaw għax il-karriera fl-armata tagħtik ħafna sodisfazzjon. Il-karriera militari qed toffri prospetti kbar. Hija karriera interessanti, hija karriera dejjem on the go, dejjem hemm affarijiet differenti għal xi timraħ u bħala career progression it's second to none. Jiena nissuġġeri għal kwalunkwe persuna li għandu fih daqsxejn avventura u daqsxejn sens ta' kuraġġ ukoll. L-applikazzjonijiet jagħlqu fl-4 ta' Diċembru.